Lilala بالفرح انكنتاو Anja tarat il-ħaj nannu lil-mulej Ħaners u quddimu bil-ferħu t-tama f'qalbna Ħanannu għanja ġdida li s-sit is-sema u l-art Lil-Alla bil-ferħ inkantaw Anja tarat il-ħaj nannu lil-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Mijak ukoll. Eżis ħuti minn qalbi nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum, eżis ħuti il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' grupp ta' qaddisejn interessanti ħafna. Santu Wistin Zaw Rong, saċerdot u sħabu martri, dawn huma l-martri taċ-Ċina. Wistin twieled fiċ-Ċina fl-1746 wara żmien fl-eżerċitu tal-Imperatur. Il-persekuzzjoni tal-qaddisejn martri anqlitu biex iħaddan il-fidi nisranija. Ġie ordnat saċerdot u fl-1815 sofra l-martirju għax stqar u xandar l-Evanġelju. Flimkien miegħu illum jitfakru ħafna martri oħra, isqfijiet, saċerdoti, reliġjużi, lajċi, irġiel u nisa, żgħażagħ u tfal li tħabbtu ħafna biex bil-kliem u bl-email jagħtu xhieda għal Kristu f'bosta inħawi taċ-Ċina. Santu Wistin u dawk li sofrew il-martirju fiċ-Ċina bejn l-1748 u l-1930 ġew ikkanonizzati mill-Papa San Giovanni Pawlu II fis-sena 2000. Ġifi dinja tifkira pjuttost riċenti jeżis ħuti niftakru li fiċ-Ċina sal-lowm il-Knisja għadha persegwitata. Eżis ħuti, ejjew nitolbu għal ħutna l-Kattoliċi f'dak il-pajjiż kbejr enormi. Eżis ħuti fejn hemm ħafna Kattoliċi imma jgħixu fil-moħbi eżis ħuti l-fidi tagħhom minħabba il-persekuzzjoni inġusta kontrihom sempliċement għax jemmnu f'Ġesu. U x'eżempju jagħtuna eżis ħuti jibqgħu fidili lejn it-tagħlim tal-Evanġelju, jibqgħu fidili lejn il-fidi tagħhom minkejja tbatija li jgħaddu minnha u l-inġustizzji li jgħaddu minnhom huma u diversi pajjiżi oħra. Il-Vjetnam pereżempju u pajjiżi oħra fejn li tkun Kattoliku ifisser persekuzzjoni. Ejjew mill-qalb nitolbu l-mulej jagħtina l-għajnuna tiegħu ħalli l-fidi tagħna ngħixuha b'ġenerożità. Ekku meta forsi ngħaddu minn xi tbatija minħabba l-fidi tagħna niftakru f'dawn l-insara li taw ħajjithom ċarxru demmhom għal fidi tagħhom biex ma naqtewx qalbna. Nitħejju kif jixraq għal din l-Ewkaristija eżis ħuti billi b'umiltà nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijietna. Int salvazzjoni ta' min jittama fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int ena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal mejtin kollha u skont l-intenzjoni tal-familji Fenek, De Battista u Gawċi. Nitolbu. U Alla, inti s-saħħaħ il-qaddejja dajfa tiegħek u żommhom qawwija sal-aħħar fil-fidi, għamel li bl-eżempju u t-talb tal-martri tiegħek Santu Wistin u sħabu l-martri taċ-Ċina, aħna nissieħbu ma' ibnek fil-mewt u l-qawmin tiegħu biex flimkien magħhom nimtlew bilena fis-saltna tiegħek tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għali miktib ta' profeta Hosea. Dan jgħid imulej. Meta kien tfajjel Izrael ħabbejtu, mill-Eġittu sejjaħt lill-Libni, imma aktar ma sejjaħtilhom, aktar tbedu minni. Offrow sagrifiċċji lil Balamin u baħru quddiem l-idoli. Kont jien li l-Efraim għallimtu jimxi, erfajtom fuq dirajja, iżda huma marfux kemm kont ħassibhom, biħbula ta' bnedmin jinġbittom, brabtiet ta' mħabba, u kont għal-jom bħal min jerfa tarbija ma' ħaddeħ, u leja immil nitmaħħa. Daret għalija qalbi, tqanqlet bil-bosta ħnintri. Le, ma nħaddimx il-kolla mħeġġa tiegħi. Le, ma neġġax nġib fix-xejn l-Efraim, għax Alla jien u mhux bniedem. Jien f'nofsok il-qaddis, jien ma ngħix biex neqret. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj il-Alla. Najdu flimkien, itfa fuqna id-dija ta' wiċċek unkunu salvi. Itfa fuqna id-dija ta' wiċċek unkunu salvi. Oraj ta' Izrael għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini, għajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħas-salvana. Flimkien, itfa fuqna id-dija ta' wiċċek unkunu salvi. Erġa' ejja Alla tal-eżerċiti, ħares bis-sema u qara, u żur il-din id-dilja, u ssib dawk li ħawlet mill-lamintek, ir-rimja li int kabbart għalik. Itfa fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Alleluja, alleluja, alleluja. Iż-żmien huwa mitmum, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja, Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Intom u sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' smewwiet waslet, fejqu l-morda, qajmu l-mejtejn, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xjaten, b'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram, u la ħorġa triq, la żewġ ilbiesi, la qrieq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħar fejn tidħlu, araw ikun xemm min jixraqlu tmorru għandu, u ibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'dar, sellmu lin-nies tagħha, u jekk tkun dar li jixirqilha, ħajjiġi fuqha is-slim tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqiliex, ħajjerġa' lura għandkom is-slim tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn kliebkom, uħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru t-trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li jum il-ħaq ikun eħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej, it-tifħij lilek Kristu. bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Aħna l-bnedmejn nifmu bla diffikultà li min iħobbok titħobbu
Għat li mhux dejjem nagħmlu hekk u hekk eżis ħuti. Però kemm ħaġa sabiħa, kemm għandu jkun hekk, kemm ħaġa li m'hemm bżonn tkun nisrani biex tifhimha li lil min iħobbok tħobbu. Però eżis ħuti kultant il-bniedem laqas ma jasal. Mhux għax ma jkunx irid ta'. Imma x'meta nitbedu minn Ġesu, eżis ħuti, ma nibqgħux kapaċi nħobbu. Mudell ta' mħabba vera ieħor m'hemmx ħliefu. Mela l-imħabba mhux biss tittifhimha, mhux biss tittifhem li hekk għandu jkun, hekk għandu jkun lil min ħobbok titħobbu, per tkun kapaċi tagħmilha. L-imħabba mhix faċli, l-imħabbija l-ikbar u l-isbaħ sfida tal-ħajja li tħobb eżis ħuti. Però meta nitbedu minn Ġesu, l-għajn waħdanija tal-imħabba vera, la nifhmu xi tkun imħabba u lanqas naslu għalija. U ħafna drabi dak li qed jiġri fid-dinja taż-żmien eżis ħuti ta'. Qed ngħidilkom dan għax ma nafx tajtux każ l-ewwel qari tal-lum kemm hu sabiħ. Il-profeta Ħosea ispirat minn Alla xejdilna. Ixebbaħ lill-Iżrael ma' tifel żgħir u l-imħabba li tagħtih ommu u x'hekk. Meta kien tfajjel l-Iżrael ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt il-libni tant ħabbejthom ħriġthom mill-Eġittu. Imma aktar ma sejjaħtilhom aktar tbedu minni u offrew sagrifiċċji lil Baalejm għall-lat folos jiġifieri u baħru quddiem l-idoli. Kont jien isimgħu li lill-Efraim kelm oħra fuq Iżrael għallimtu jimxi. Erfajtum fuq dirajja, mela ħriġthom mill-Eġittu bħala poplu mkisser u Alla jgħinhom iqumu fuq saqajhom, jgħinhom isiru popli. Iżda ma marfux kemm kont ħadd ħsiebhom. Biħbula ta' bnedmin jien ġbitthom b'rabtiet ta' mħabba u kont għalihom bħal min jerfa' tarbija ma' ħaddejh u lejja mmil nitmaħħa araw l-imħabba tal-Alla għandha minn tal-missier u għandha minn tal-om qed jgħid in-Nosea. U x'hekk kemm sabiħa. Daret għalija qalbi, tqanqlet bil-bosta ħnienti, anke meta żbaljaw, anke meta aduraw il-Baalejm, anke meta aduraw Alla tfolos u x'hekk. Le, ma nħaddimx il-korla mħeġġa tiegħi. Le ma nerġax inġib fix-xejn l-Efraim, lill-Iżrael, lil dan il-poplu. Għax Alla jien mhux bniedem, jien f'nofsok il-qaddis. Jien ma nġix biex neqret. Kemm turina minnu Alla b'mod sabiħ dan il-qari eżis ħuti. Alla tagħna li ma jafx jikkastiga ta', Alla li ma jafx ipatti, Alla jaf bis-siħen, Alla li jaf bis-sjader eżis ħuti. Mhux tabxen San George Prekka jgħidilna aħna l-bnedmin l-Alla xejn ma nistgħu nixbħuh. Nixtgħu nixbħuh biss meta nħennu, meta naħfru eżis ħuti. Sewwa talima sabiħa immens tal-Vanġelu tal-ewwel qari tal-lum. Eżis ħuti kemm għandna bżonn ngħixuha bil-qalb. U Ġesu hekk dan it-tagħlim jieħdu sal-quċċata tiegħu fuq is-salib. Dan il-qari li smajna naraw jintlaħaq fil-prattika fis-salib ta' Ġesu. Alla li quddiem il-bniedem midna mhux tal-li ma jpattilux, mhux tal-li ma jagħmellux ħsara, tal-li il-bniedem minkejja l-Alla ħabbu tant bħal dak it-tifel li smajna u x'hekk dan poplu li pattilu bil-ħażin tal-li aħna lill-Alla wara li tant iħobbna ħalaqna tagħna d-dinja b'kull ma fija. Ma kienx biżżejjed. Aħna pattejnilu bil-ħażin bid-dnubiet tagħna, però Alla jpattilna billi jagħtina lill-ibnu msallab biex ipatti għal ħtijietna. X'meravilja, xi sbuħija l-fidi tagħna eżis ħuti u x'hekk. U l-Vanġelu tal-lum jurina kif dan Alla tant ħabna. Jibda mal-Vanġelu tal-bieraħ. Bieraħ smajna Ġesu jażel it-tnax, Ġesu jwaqqaf knisja li jrida dan il-messaġġ ta' grazzja u ta' mħabba. Din il-grazzja tal-imħabba twaslu satru fl-art. Dak li smajna l-lum qed jgħidilhom intom u sejrejn x'andru wejdu li s-saltna tas-smewiet waslet fejqu l-morda qajmu l-mejtejn fejqu l-lebrużi keċċu xjaten. Mena lil dal-bniedem li jidneb li jaħodha kontra Alla, li lill-Alla tal-imħabba tiegħu għad tajjeb ipattilu bil-ħażejn, hekk irid ipattilu Alla bil-imħabba. Ipattilu billi jħobbu u jibqa' jħobbu sal-aħħar eżis ħuti.
Tfittxux jkollkom flus fuqkom, mela tafdawx fil-qawwa ta' din id-dinja. Poġġux il-fiduċja tagħkom fil-flus, fl-affarijiet ta' din id-dinja. Ma poġġu l-fiduċja tagħkom f'Alla qed jgħidilhom Ġesu lill-apposti ma jgħid ukoll lilna fil-belt u raħal fejn tidħlu. Araw ikun hemm min jixraqlu li tmorru għandu, qed jagħtihom pariri biex din il-grazzja tas-salvazzjoni tiegħu tasal satru fl-art. U għalhekk ma ninsewx eżis ħuti ta' ma ninsewx. Fiċ-ċentru tal-Knisja Ġesu hemm. Il-Knisja mhix tal-Papa jew tal-Isfijiet jew tal-Qassisejn jew ta' xi qaddis jew qaddisin, Knisja ta' Ġesu. Aħna l-koll strumenti. Allura taraw xi skandlu, taraw xi żball li jagħmlu l-bnedmejn tal-Knisja taqtewx qalbkom. Poġġu l-fiduċja tagħkom f'Ġesu. Ejt dak il-bniedem dajjef bħali, jien niżbalja, jiżbalju wkoll, nadru u minnu. Imma aħna l-fidi tagħna fuq Ġesu mibnija. Fuq Ġesu huwa ċ-ċentru tal-Knisja, Ġesu waqqaf għall-Knisja, Ġesu rieda l-Knisja biex dik l-imħabba li ħabbar Ħosea. Ħosea seta' biss iħabbarha, imma waslet inna għandna u tajinna Alla permezz ta' ibnu Ġesu. Dik l-imħabba li ħabbar Ħosea, dik l-imħabba li jagħtina Alla fis-salib ta' Ġesu tixteret satru fl-art permezz tal-Knisja tiegħu. Ejjew għalhekk eżis ħut inkomplu nitolbu ta' biex inkunu ta' bil-ħaq u li din il-Knisja. Minkejja d-difetti u d-dnubiet tagħna nagħmlu ħilitna biex insiru dejjem aktar nixbħu lil Ġesu, ma naqtewx qalbna anke quddiem id-dnubiet tagħna. U meta naraw id-djufija tal-membri tal-Knisja niftakru fid-dnubietna. Niftakru aħna wkoll dajfin u nisbaljaw. Mhux hekk. Però l-Knisja ta' Ġesu nkomplu nikbru fil-fidi tagħna f'Ġesu, mhux hekk, u fil-fidi tagħna f'Alla. Nkomplu mixin it-triq li twassalna s-sema pajjiżna. Nitolbu l-lum ħuti Jeżies lil mulej Alla li jista' kollox, li minnu tiġi kull għotja tajba u kull dom perfett, biex bit-talb tal-martri taċ-Ċina li ħadu l-martirju għall-istqarrija tal-isem qaddis tiegħu, aħna niksbu ħelsin tas-sew u saħħa u qawwa f'kull tiġrejb. Qawwi u kattar mulej il-fidi tal-Knisja tiegħek. Żomma taħt lejt setana tiegħek ħatoħroġ dejjem rebbieħa fuq it-tiġrib kollu li jqanqlu kontra tagħha is-setat tal-ħażen nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Saf id-dinja minn kull tagħlim qarrieqi, ħolli rbit tal-ħażen, għati s-salvazzjoni lil kulħadd nitolbu. Ismana nitolbu Għat il-mistriħ ta' dejjem lil ħutna li għal-jom noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa u lil dawk kollha li f'din id-dinja ħabirku għal-kopor tas-saltna tiegħek fost il-bnedmejn nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Ejn li dawk li huma mġarbejn minħabba fismek biex bit-tiġrib tagħhom jeqilgħu il-paċi għall-Knisja tiegħek f'pajjiżhom nitolbu għaċ-Ċina mod speċjali nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għallimna nħobbu l-dawk li jaħruna u npattu bil-ġejt id-denni li għamlunna nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Illum il-ħamejs Ġesu ngħidulek grazzi li bqajt magħna fl-Ewkaristija, tina l-grazzja li qatt ma nieqfu niskopru żbuħija ta' dan is-sagrament u ngħidulek grazzi u nħobbuk b'qalbna kollha. Nitolbu kollha l-dusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi, tal-missjonarji, għal-vokazzjonijiet, għal-familji li huma l-art li jekk tkun art għammiela l-mulej jiżra fija il-vokazzjoni. Eżis ħutej, nitolbu għal-ħutna l-morda, l-anzjani, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsiebhom, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk li jeħtieġu t-talb tagħna, ma speċjali persuni li forsi għaddi xi mument diffiċli fil-ħajja. Fiskiet nofru t-talba tagħna lil mulej. U Alla ta' dejjem li tista' kollox li tajt lil martri taċ-Ċina il-grazzja li jbatu għal Kristu, għati lilna l-grazzja li matul ħajjitna kollha qatt ma nibżgħu nistqarru l-fidi tagħna bi Kristu Siedna. Amen. Nofru dan mulej, hobsun bit mulej.
dannatu. يصير علينا الخبز Hopsum bit mulei iladan darigal tal hopsum bit darigal tal hopsum bit il fertan allu umulei malem tan allu humulei uhayit nalu humulei marigal tal hopsum bit marigal tal hopsum bit. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għamli minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-martri tiegħek Santu Wistin u sħabu u bit-talb tiegħu li bit-talb tagħhom għamlu li jkunu joġbok bħalma kienu għażiża quddiemek ix-xhieda li tawk bit-tixrid ta' demmhom bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfew lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex Santu Wistin u sħabu l-martri taċ-Ċina ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sewf minnu dajjef u ssaħħaħ lil minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalejk bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla eda ntennu lil-kobor tiegħek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, mbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitxokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed
lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu wkoll għall-irbieħ ta' ħutna l-mejtin kollha tal-familji Fenek, De Battista u Gawċi. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati li jinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija. Mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Santu Wistejn u l-Martri taċ-Ċina u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija u l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek hija saltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina Li Ġesu l-paċi. Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidejk lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jisħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni. Jekk tinsab milaċċa l-ħajja
Ġesu, jekk trid żgur li ssib il-paċi. Ejja wara Ġesu, jekk qed tgħix mingħajr raġuni. Ejja wara Ġesu, jekk trid żgur li tgħix fl-imħabba. Ejja wara Ġesu, u biss it-triq li twassalna, u l-verità li ddawwalna, u biss li jagħti l-ħajja, ejjew ħalli nimxu warajk. Jekk tinsab magħfuż bil-ħtija, ejja wara Ġesu, jekk trid żgur issib il-maħfra. Ejja wara Ġesu, jekk qed tgħix bla ebda tama. Ejja wara Ġesu, jekk trid żgur issib il-qawwa. Ejja wara Ġesu, u biss it-triq li twassalna, u l-verità li ddawwalna, u biss li jagħti l-ħajja, ejjew ħalli nimxu warajk. Ħnejdulu grazzi lil Ġesu li ġi ġewwa fina l-ikbar regali jista' jagħtina. Jagħtina lilu nnifsu eżisħut il-mulej fl-Ewkaristija xi grazzja kbira. Ħanejdu bil-qalb, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanejn ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek nfaħrek għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu. Mulej, b'din l-ikla li inti offrejtinna, aħna iċċelebrajna ir-rebħa qaddisa tal-martri tiegħek Santu Wistejn u sħabu il-martri taċ-Ċina, bħalma titmana bil-ħobs tal-ħajja fuq l-art, hekk ukoll lilna nirbħu lill-għadu tagħna biex tagħtina nieklu mis-siġra tal-ħajja fil-ġenna tiegħek. Bi Kristu siedna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet fġieħ it-tliet ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar żisħutu noffruhom lil-mulej biex nitalmu minn dal-qaddisin martri, noffruhom lil-Omna Marija biex tidħol għalina biex ma nibżewx nkunu nsara ta' veru, insar nagħtu xhieda għal fidi tagħna. Il-mulej ma jitlobx minna ċ-ċarċir ta' demna, il-mulej jitlob minna sagrifiċċji żgħar. Ejjew nkunu lesti eżisħut li nagħmlu tas-sagrifiċċji żgħar. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt. U Marija li tħalif lid-dinja mingħajr teba. Aqlalna l-grazzja noħorġu minn Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħaj U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. lilek ukoll. Lilekom Alla baxqa jinselmulek, xin tfittxi l-odwa l-għanjan għannulek,